Il-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali Ian Borch ħabbar li bdiet fażi ġdida fl-istudji li qegħdin isiru bħala parti mill-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex. Il-kuntrattur Geotech Spa illi rebaħ tender f'Ġunju li għadda beda jieħu sensiela ta' kampjuni investigattivi li qegħdin isiru f'postijiet differenti fuq l-art u fil-baħar. L-istudji li bdew f'nofs Ottubru li għadda se jdumu għaddejjin għaxar tim f'kull post magħżul. Fil-jiem li ġejjin mistenni jibdaw kol proċess ta' studju fuq il-bahar. Waqt dan it-ħaffir fażi ta' investigazzjoni, il-kontrattur qiegħed iħaffer numru ta' boreholes f'Malta, f'Għawdex u fil-Fliegu bejn iż-żewġ gżejjer. Dan kollu sar wara ħidma mal-era biex ikun assigurat l-inqas impatt ambjentali. Bħala parti mill-istudji għal proġett, Transport Malta qiegħda taħdem mal-Università ta' Malta li flimkien ma' OGS Trieste diġà wettqet sensiela ta' investigazzjonijiet siżmiċi matul ix-xhur li għaddew. Ir-riżultati u l-analiżi tal-investigazzjonijiet siżmiċi u ġeoloġiċi se jintużaw biex jiġi stabbilit mudell ġeoloġiku taż-żona taħt investigazzjoni. L-istudji huma pass importanti fil-proċess biex jigwidaw id-disinn tal-mina proposta bejn il-gżejjer.